It-trasferiment tal-proprjetà tal-Università Antika fil-Belt se jnissel ferħ u sodisfazzjon fost l-amministrazzjoni tal-Università ta' Malta. F'intervista lir-rettur tal-Università tal lil dan l-istazzjon ġie aċċennat dwar il-post strateġiku fejn tinsab din il-binja. Ferħan sentir illi il-gvern illum ta' Malta se jgħid l-Università isma' dan għall-bini jerġa' jiġi għandek bħala parti mill-assi illi inti għandek. Huwa kif qed ngħidu prestiġjuż għall-binja innifisha għaliex mhux biss għal dak li hi imma anke fejn hi kif qed inti ġol-Belt Valletta. Il-professur Alfred Vella saħaq li hemm diversi aspetti pożittivi dwar dan it-trasferiment tard. Qal li bil-binja fil-Belt issa se tkun proprjetà tal-Università se jitwettgħu passi oħrajn fil-futur. Huwa importanti wkoll li l-Università tkun tista' iżżid mal-artijiet li għandha dan tal-Belt biex bekk nuru li l-Università għandha assi fiżiċi illi jgħinuha allura tieħu passi oħrajn fil-futur. Bħal pereżempju tkun tista' tissellef flus u l-banek li jselfuha ikollhom moħħhom mistrieħ għax jafu li hemm xi ħaġa li tibbekkja daw it-tip ta' investimenti. L-Università fil-Belt Valletta kienet parti minn dak imsejjaħ il-Kulleġġ Malti fis-seklu 16. Fi żmien il-Gran Mastru Pinto bl-elementi awtokratiċi tiegħu kien ħall binja fil-Belt minn idejn il-Ġiżwiti u waqqaf l-Università. Il-fatt li l-Ordni ta' San Ġwan kien il-Gvern Teokratiku ta' Malta, din il-binja ddiet minn ħakkiem għal ieħor sakemm pajjiżna sar sovran u bekk ġiet f'idejn il-Gvern Malti. Issa din il-binja storika li baqgħet kampus tal-Università ta' Malta fil-kapitali se tkun l-ors tal-Università li kif jgħid ir-rettur taġġeb lil bosta. Kull darba li jiġu barranin l-Università u noħduhom hemmhekk għal xi konferenza jew għal xi xogħol ieħor u anki studenti li qegħdin jitalmu hemmhekk, dejjem joħorġu affaxxinati b'dana il-bini ta' il fuq minn 400 sena.